Is-sibt filgħodu l-Prim Ministru ta' Malta, Joseph Muscat, żar il-maratona ta' 53 siegħa volleyball bris id-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi. Matul iż-żjara l-Prim Ministru faħħar lil dawk kollha li jenu jorganizzaw din l-attività u saħansitra ħar it-tratt tal-okkażjoni ma' żewġ timijiet li kienu qed jilagħbu. One News tkellem ma' wħud mill-parteċipanti li qed jieħdu sehem f'din il-maratona u kif ħejjew għal dawn l-ammont twil ta' sigħat. Il-maratona nippreparaw li għal l-aħħar 5 ġimgħat, kellna training 3 darbit fil-ġimgħa. Barra fix-xemx, mbagħad kellna wkoll trials ta' 12 u 24 hours u issa spiċċajna din dejna l-bieraħ il-maratona stess. Inna dejjin naħseb mill-aħħar ta' Mejju għatta taħriġ darbtej darbit fil-ġimgħa actually. Xem xita ħafna rieħ dis-sena u wasalna saw, ġifieri training u ninaqdu aktar f'daqqa. Din is-sena wkoll ser ikunu qed jieħdu sehem parteċipanti barranin. Antonio Sieber ġiet mill-Ġermanja sabiex tagħti l-kontribut tagħha u fl-istess ħin tipprattika l-passatemp tagħha. I just like playing my favorite sports, and being able to play the sports for a good cause is just an amazing thing that I've never seen anywhere else. And yeah, I'm really enjoying this marathon, and also the preparation was really good. Jesmond Saliba, wieħed mill-organizzaturi, tenna wkoll li apparti mill-logħob li ser ikun qed jintlab, ser ikun hemm attivitajiet oħrajn għall-familja kollha. L-ispirtu li jkun huwa xi ħaġa unika għaliex inkunu qegħdin fl-ewwel nett qegħdin niġbru l-fondi importanti għad-Dar tal-Providenza, però aktar minn hekk noħolqu dik l-atmosfera ta' festa residenti li jkunu li għandna hawnhekk ġewwa d-Dar tal-Providenza. Din hija l-10 edizzjoni ta' din il-maratona u tintemm il-ħadd flaxija.